per t-tieni sħar rix tal-istat tan-nazzjoni u għandna din l-istatistika li toħroġ minn dan l-istat rix li turi li kif 81.6% tal-Maltini isu l-ilsin Malti bħala l-ilsin primarju tagħhom. Nitkellmu fuq 4 minn kull 5 persuni li jgħixu f'Malta. Mbagħad hemm 1.6% li jgħidu li l-Ingliż huwa l-ilsin primarju tagħhom, 16% li ishom jagħtuhom valur indaqs. Hemmhekk nitkellmu forsi dwar il-Maltini li qed jgħixu f'Malta. Mbagħad għandek biċċa kbira ha li huma barranin li jgħixu f'Malta. Se jużaw Malti, mhux Malti. U min se jħarsu l-Malti? Aħna l-Maltin ħanippruvaw mhux nimponu ruħna, nuża l-kelma ħażina, ma ħanġaluhom isma' laqegħdin hawn nek titalmu l-Malti ħalli nkunu nistgħu nikkomunikaw aħjar bejnietna. U laqegħdin nitkellmu dwar dan il-fatt, għaw dan bdiet din il-kampanja li l-sin Malti għal qalbi mill-Uffiċċju tal-President. U proprju ftit tal-ġranet ilu, ippubblikaw dan il-filmat partikolari bħala parti minn din il-kampanja, proprju li involvi barranija li tgħix f'Malta, jien isma'. Jessica, jena Sudiza, u għazilt li nitħallem il-Malti biex nintegra iktar fis-soċjetà. Fil-fatt, inhi ħafna gwast meta nitkellem il-Malti, u l-Maltin iwġibuni bil-Malti. Nieħu ħafna gwas nitgħallem il-Malti wkoll għax il-lingwa vera sabiħa. Hemm ħafna aspetti sbieħ tal-lingwa, pereżempju l-istruttura tal-lingwa, il-melodija tal-lingwa, il-binja tal-kelma. U l-lingwa hija sabiħa wkoll għax tirrifletti l-istorja ta' Malta. U importantissimu li nkomplu ngħaddu l-Malti li tfal tagħna. F'dik l-introduzzjoni li għamilna Pablo naħseb tajna daqsxejtu ma tal-argumenti kollha li sempoġġu. Ġelek tirrifletti ħafna din. U anke dik Jessica ġelek tirrifletti ħafna anke dwar l-użu tal-insin Malti, però dwar din il-kampanja u dwar l-istat tal-insin Malti f'pajjiżna ħankun qegħdin nitkellmu ma' Justine Somerville mid-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta u Thomas Patch mill-Kunsill Nazzjonali tal-Insin Malti. Żewġ entitajiet li qegħdin taħdmu flimkien mal-Uffiċċju tal-President mal-Akkademja tal-Malti u anki ma' entitajiet oħra biex fuq din il-kampanja partikolari. Semmejna l-istatistika, tkellimna dwar l-integrazzjoni tal-barranin f'Malta u koll. X'inhi is-sitwazzjoni tal-insin Malti? Justin. Naħseb l-istatistika hija waħda li tqawilek qalbek u xek, imma ovvjament ma nistgħux nifqu sal-istatistika biss, għaliex għandha interpretazzjoni differenti u koll meta tqis in-nies li ġew ikkonsidrati fl-istatistika, imma bħala puntat lu hija statistika li tqawilek qalbek. Ovvjament meta tisma' każijiet bħal Jessica u aħna tqajna ma' ħafna barranin li jieħdu interess fil-Malti u jitalmu l-Malti wkoll hemm mister ta' suċċess li jkomplu jagħtuk it-tama li forsi minkejja kemm ingergru u bir-raġun għaliex ovvjament hemm ħafna fejn titjieb is-sitwazzjoni hemm ħafna x'nistgħu nagħmlu u din il-kampanija parti minn dak li jista' jsir. Imma ma nistgħux nifqu magħha. U ma jfissirx li għax Jessica talmet il-Malti u oħrajn bħala talmu l-Malti, b'daqshekk il-Maltin jitużaw il-Malti tajjeb, Thomas. Irridu nqogħdu attenti x'qed nifhmu b'Malti tajjeb. Tajjeb dik mistoqsija oħra. Iftaħt kaxxa kbira. Il-Malti tajjeb x'inhu? Ħaġa suġġettiva ħafna di, jiġifieri li hu tajjeb għalija mhux neċessarjament tajjeb għalik. Barra minn hekk ukoll trid tiddistingwi bejn il-Malti mitħaddet u l-Malti miktub. Il-Malti miktub u aktar kontrollat, għal li x'għandek il-regoli tal-ortografija li jistgħu jiddirġu aħjar. Il-Malti mitkellem, mitħaddet, storja oħra. Dak li jkun ħaj jitħaddet, għalma qed nitħaddet jien bħalissa u inti diretta hawnhekk, ħaj joħroġ kliem mod naturali li jista' jkun illi dak li jkun jew idoqlu jew ma jdoqlux. Allora rridu nistingwu, rridu nqogħdu attenti x'qed nifhmu b'Malti tajjeb. Jiġifieri l-istatistika li rajna, l-figuri li rajna fil-waqt li ġisin qalbi hawnlek qalbek jirrifletti l-verità? L-istatistika qed turi li x'qed tgħidilna li minn kull 100 82 iqisu l-Malti bħala l-ewwel lingwa tagħhom il-lingwa primarja hija xi ħaġa tajba. Differenti pereżempju minn sitwazzjoni l-Irlanda fejn għandek 40% jitkellmu l-Irlandiż 40% minn aħna 82. U mbagħad terġa' minn dawk l 40% 4% biss jużaw l-Irlandiż fil-ħajja ta' kuljum barra mill-iskola. Allora s-sitwazzjoni hija ferm differenti. Però marriċ li nkunu tekniċi żejjed dal-għodu ma naħseb li tajjeb nafsu daqsxejn fuq għadil biċċa xogħol. Ġifieri
għax inti għad jiddependi xinu Malti tajjeb, jiddependi forsi wkoll mill-background tiegħek ir-reġistru li inti tużek. Inti avukat probabbilment qed tuża Malti li għodaqx iktar italjanizzat mill-Malti ta' xi ħadd li għandu professjoni jew xogħol differenti. Allura fuq liema Malti qegħdin nitkellmu? X'Malti? M'aħniex qegħdin żgur għalmenu minnaħa tagħna m'aħniex qegħdin ngħidu li l-Malti tajjeb irid ikun Malti f'sens ta' purizmu xek. Għandek il-Malti mitkellem illi huma l-varjazzjonijiet kollha li semmejt inti anki dialett huwa Malti tajjeb, il-varjazzjonijiet tal-lingwa huma parti li huma parti mil-lingwa. Il-Malti fil-qorti huwa Malti tajjeb. Huwa kuntest differenti. Huwa Malti tajjeb għall-qorti, huwa Malti. Malti taljanizzat fil-qorti huwa tajjeb. Għandek ħafna reġistri, Joseph, f'kull lingwa mhux fil-Malti biss. Ma reġistru taljanizzata allura u issa tgħidu Malti. Imma hija drawa twila li l-Malti tal-qorti maħruġ mit-Taljan għax hekk. Allura għandek qed jirrifletti wkoll l-istorja ta' dak il-qasam. Ġifieri għandna nippreservaw xi ħaġa bħal dik jew għandna ntejbuha biex jiġu utilizzat Malti. Skont qed tifhem biha Pablo, tippreserva għax il-lingwa hija xi ħaġa ħajja li tinbidel ma' żmien. Sawa, tinbidel mal-jiem, tinbidel, jibdluwa n-nis stess. Mux il-kitba tibdela l-lingwa, l-lingwa jibdela ħal n-nis. Allora, jekk ħani preservawa, ħat ispiċċa għandek lingwa immaġinarja illi hija fil-vetrina. U fil-verità n-nis qed jitkellmu lingwa oħra. Allora l-lingwa tiddatta sewa mal-kontesti u mal-bdil tal-ħajja. Mela rejt, identifikawna intom, ġviri qegħdin ngħidu li jista' jkun hawn problema għall-Malti f'Malta, għall-Isin Malti, ma x'inhu ma l-isfidi li qegħdin. L-isfida ewlenija hija żgur, mhux għax ngħid kelma flok oħra. Hemm sfida kbira hi l-Malti rridu ngħadduh lil ġenerazzjonijiet li tilgħin. Hemm huwa l-futur il-garanzija tal-futur tal-Malti, jekk il-Malti maħniġ sanadduħ il-ġenituri u n-nanniet l-nepputijiet, mux sa jitkelmu bil-Malti fid-dar ma' tfal, it-tfal ħajjitilaw. Li għalihom l-ewwel lingwa miex il-Malti, dik l-istatistika li rajna. Li erba minn kull ħamsa l-Malti jitkellmu. Imma dik hija statistika ta' minn 18 sena l fuq. X'qed jiġri minn 18 sena l-isfel? Dik hemmhekk jinteressana ħafna aħna u beħsibna nagħmlu anke studju riċerka f'dak il-qasam. U minn hemm titla, ġifieri minn Malti tal-lum, aħna kuntenti b'din l-istatistika. Imma l-itfal tagħna għadha pitada, ħajbqgħu ħossu li l-Malti hija l-ewwel lingwa tagħhom u hemm irid isir ix-xogħol kbir illi l-itfal tagħna inrawmuhom, nkellmuhom bil-Malti, naqrawlhom bil-Malti, ħalli meta jibqgħu tilgħin daw jibqgħu ħossu mod naturali li l-Malti huwa l-lingwa tagħhom. U naħseb barra minn hekk apparti l-isforzi li tisir b'mod individwali u fil-komunità naħseb il-preżenza tal-Malti hemm barra le fit-triq fis-sens li l-importanza li nagħtu lill-Malti fuq livell istituzzjonali jagħmel differenza. Ok, x'inti tajt hawnhekk, ġifieri qed tajt fuq livell istituzzjonali, ġifieri tajt l-awtoritajiet kollha f'Malta, id-dipartimenti tal-gvern, il-ministeri, forsi l-kumpaniji privati wkoll. Anzi mhux forsi huma wkoll għandhom jużaw il-Malti bħala l-lingwa primarja tagħhom waqt li qegħdin jikkomunikaw bejniethom pereżempju? Primarja jew mal-Ingliż imma t-nelli huma ċertament. Aħna m'aħniex hawnhekk. Aħna maħniġ għawnek n-improvaw nġeldu l-lingwi, xej minn da. Aħna maħniġ najdu il-Malti biss, imma l-Ingliż ukoll. Ġifieri il-Malti. Manna din il-kwestjoni fejn ħafna drabi anke fejn f'komunikazzjoni uffiċjali, kważi kważi anke fl-emails li jinbagħtu, jinkun l-Ingliż iktar mill-Malti. Le u ħafna drabi n-nies jiġu f'dilemma jgħidu kważi meta qed jagħmlu xi ħaġa mod uffiċjali, awtomatikament toħolġu l-iktar naturali bl-Ingliż. Hawnhekk għandna problema. U naħseb għalhekk kultant id-diskors forsi m'għandux ikun x'nifhmu Malti tajjeb u nieqfu hemmhekk. Għaliex b'dak il-mod forsi nkun qed nbeżżgħu lin-nies, isma jekk mhux qed tuża l-Malti tajjeb mela oqgħod attenta ħajja ma tużax mela uża l-Ingliż għax l-Ingliż tista' tkun iktar konfidenti forsi għax tista' għandek iktar nies li forsi jistgħu jgħinuk. U din naħseb hija iktar vera meta persuna tiġi biex tikteb. Ekku. Jiġifieri naħseb hemmhekk l-għażla qisha awtomatikament taqa' fuq l-Ingliż għax naħseb hemm dilbiża lill-Malti mod partikolari min ikun inqata' mill-iskola u forsi kien hemm xi tibdilijiet u ħossa daqsxejn diffiċli jerġa' jutilizza.
U eħe, naħseb fil-komunikazzjoni bil-kitba, emmek naħseb imbatu daċi. Għandek ħafna fatturi, il-fatt li nistudjaw ħafna suġġetti bil-Ingliż biss, il-kodba, textbooks bil-Ingliż. Kal-matematika, per eżempju, għal-orenti bil-Ingliż kun. Mux biss, għandek ħafna suġġetti, maġġoranza ta' homoċek. L-università, jek għatijela jew l-emkast, għat istudja bil-Ingliż. Inkluż il-lecture. Allora tkun qtajt, tkun ilek li qtajt mill-użu tal-Malti. Barra minn hekk għandek aktar modelli sewa templates fuq l-internet ta' kif ħatikteb emails formali, informali, bl-Ingliż, mifruxin aktar. Mela allora dak ukoll biex xogħol li rridu nagħmlu aħna stess. F'dal kuntest, is-social media qed tina daqqa l-isfel jew qed topponina dak li qegħdin nagħmlu, forsi anke meta niġu biex nużaw il-mobile biex nibgħatu messaġġ. Iktar faċli nsibu anke l-karatri li mhumiex bil-Malti. Meta nsemmu social media, hemmhekk ukoll naħseb irid nagħmlu differenza bejn il-kitba u l-mod ta' kif qed tintuża fis-sens illi forsi vera jekk noqdu naraw l-ortografija jew kif qed niktbu, forsi nitilfu xi ftit it-tama, ma fil-verità is-social media tat spinta lill-Malti għaliex għandek hekk naħseb għaliex għandek in-nies li qegħdin jużaw qegħdin jiktbuh fejn qabel forsi ma kinux jiktbuh, anzi kienu jevitaw li jiktbuhlhom il-ġurnata għalmen u hemmhekk iħossu forsi bħala spazju. Illi fihom mhumiex ħaj jinkwetaw wis għax jaqgħu għax ma jużawx il-kelma d-datata. U naħseb illi kien hemm mhux jorbot ħafna madal qed kien hemm jew għad hemm naħseb hemm isu moviment. Illi li tuża l-Malti huwa hija xi ħaġa bl-Ingliż ħajkolli ngħidha cool. U qed naraw illi ħafna kumpaniji qed jutilizzaw il-Malti anke fuq kien naf t-shirts. Maggijiet, qed jużaw il-kelma. U naħseb qed ikollhom respons, jiġifieri. Anke l-ismijiet bil-Malti ritornaw tal-ħal ċertu żmien kollha. Anke ċertu aspetti letterarji pereżempju, żgħażagħ li qed jaqsmu l-kitba tagħhom. Bil-Malti, li qed jikbu bil-Malti u jaqsmu l-kitba tagħhom. Qabel ma snilu le ġifieri. Li jippubblikaw maqseb wara dawk li jippubblikaw online. Mbagħad għandna ħafna tfal ta' 8-9 snin li jaraw YouTube u ħlif kontenut bl-Ingliż ma jsibux. Hemmhekk għandu jkun l-isforz U bl-Amerikan probabbilment. Ta' ukoll qasam ieħor li importanti li jkun żviluppat aktar, ir-riżorsi diġitali fuq l-internet għat-tfal, riżorsi sbieħ irridu jkunu, għax irridu jikkompetu ma' riżorsi sbieħ li jinsibu aċċessibbli bl-Ingliż Amerikan. Qed nifhem li l-futur tal-Malti nikdbu aħna pratikament. Platubjament, ir-responsabilità ta' kulħadd. Ma nistgħux inutli nwaħlu f'dak u fl-ieħor, hija r-responsabilità ta' kollha kemm aħna. U ma rridux nintilfu biex inġeldu l-lingwi kif qed ngħidu, ma rridux nintilfu fil- użu dik il-kelma u mhux dik il-kelma l-oħra, għax il-problema serja hija li naraw il-lingwa ngħadduha liż-żgħar. Ġifieri lill-Malti jissellef kliem minn nies oħrajn, ġifieri flok nuża kelma bil-Malti li aħna forsi hemm min jgħidlek isma' Malti sa fi ġejjem semmiet ikum nuża lila. Smajna eżempji fil-jiem li għaddew. U forsi qed inġib kelma mit-Taljan jew mill-Ingliż li tfisser bejn wieħed uħor l-istess imma qed inwassal il-messaġġ li għandi bżonn inwassal. Hemmhekk ħażin jew le? L-importanti li ma sejx mod kapriċċjuż naħseb hemm xejn li friġġ u kompjuter għandi bżonnhom. Maqqas biss noħlhom għal nivvinta kelma għax ma jħajf minn ħadd ħajrid ikolha. Imma għaliex biex ngħid fejn fien. Speditezza. Per eżempju, ma tista' tgħid ħafi. Għax tweġġan. Kelma speditezza tweġġan. U inti qed bispeditezza wkoll mill-ewwel għaliex. U ċertu kliem kultant jiddependi mill-kuntest ukoll, per eżempju il-kelma date jiena ma ngħidlek x'isma' x'in id-date illum, ngħidlek x'ġurnata hi llum jew x'in id-data tal-lum. Imma mbagħad jekk irid ngħid li ħanoħroġ ma' xi ħadd ngħid għandi date mhux ħanejt għandi appuntament. Puntament ma' min, ma' tabib, jiġifieri hemm kliem illi nużaħ skont il-kuntest. Għax oħra hi wkoll il-viżibilità tal-Malti. Kemm hu viżibbli l-Malti mal-Ingliż barra fit-tabelli tagħna, sewwa, jekk tidħol fi skola nagħmlu mod. Ħafna drabi kull ma tara headmaster. Allura awtomatikament sur mast inti indirettament qed tara ħin kollu di headmaster, il-head. Sor ma staħt din mistoqsija li tberren ħafna f'moħħi. Fis-sens illi ħafna drabi anke fil-klassi, mhux fis-skola, fil-klassi. Il-fatt li għandek persuna waħda barranija, dik il-persuna bizza tajjeb jew ħażin, tiddetta il-lingwa tal-sena akkademika ta' dik il-klassi. Għaliex? Għaliex ħadd ma jista' jitkellem bil-Malti għax miskin dan jew din ma tifhimx.
U allura kollox irid isir bl-Ingliż. Spjegazzjoni. Ikollna xi tliet mistednin weħem minnhom ikun barrani u tittara kif ħadd iżvolġi d-diskussjoni b'tali mod li dan mistieden jibqa' jifhem, imma ovvjament aħna qegħdin fuq l-istazzjon nazzjonali nitkellmu. Imma intom tkunu nippruvaw nużaw il-Malti. Tkunu għalejn ukoll tant ħin triqa' ftit u tesqa'. U fil-fatt pereżempju għandu jkun. Però mbagħad għandek pajjiżi bħal huwa pereżempju żoni fil-Belġju illi l-Flemish jintuża u tippruvax tuża l-Franċiż għax ma jirrispondux. Jiġifieri hemmhekk qed jippreservaw tant il-lingwa tagħhom illi tippruvax u jgħidu lek jekk ferkasi jab xi ħadd bit-translator jekk ma tafx il-lingwa u naħdmu b'dak il-mod qed nitkellmu dwar kunsilli lokali. Jiġifieri f'Malta għandna struttura illi taġevola l-lingwa Angliża. Għaliex għandha taġevola l-iskuża tal-bilingwiżmu ħafna drabi tagħti dan l-lok. M'għandniex naġevolaw lingwa skapitu tal-oħra. Ma xi se jsir fl-iskejjel qed ngħidu mhux biss is-sinjali allura. Mhux biss is-sinjali. Għandha tkun lezzjoni bil-Malti u l-barrani jitalmu bil-Malti bħal marajna. Imma naħseb fl-istessin il-każ li semmejt inti minn ġed ngħid li mhux frekwenti. Huwa frekwentissimu. Iva, imma aħna missu wkoll ftit ma l-iskejjel imma hemm każijiet fejn qed isiru sforzi biex il-barranin jitalmu l-Malti u naħseb serħilu li daw n-nis li tkellimna maħħom mhumiex kollha ġejjin mill-iskola li qed bħalissa jiġifieri qegħdin fl-iskola bħalissa, imma l-bieraħ pereżempju huwa filmat li qatt irid joħroġ. Iltqajna ma' żewġ studenti tad-disa' sena illi l-Malti tal-mu sew u mhilhomx minn du kienu daqs naqra jiġifieri ilhom jien naf kemm qalulna 5 snin, 6 snin, jiġifieri naħseb ovvjament, kif qed tgħid inti, irid isir iktar sforz. Eh, lectures università, per eżempju, għandhom isiru bl-Ingliż, u ovvjament mhux qed titkellem fuq l-istudju tal-Malti, qed titkellem dwar l-istudju tal-Malti. Li jekk inti tippubblika riċerka li għamilt biex tasal hemm barra u titilħaq il-ħaddieħor għandek ħafna minn dawn. Però kemm hemm xejn dwar din il-kampanja li nsir Malti għal qalbi hekk, ġviex x'beħsibkom tagħmlu, x'inhu kif ħa taħdmu? Naħseb ibda biex aħna rridu naħdmu kontra l-istereotipi li jmissu mal-Malti. Per eżempju li l-Malti huwa tal-Maltin u li l-Malti għandna nieħdu ħsiebu sempliċement, u ovvjament din hija parti importanti wkoll, ma mhux sempliċement għax huwa parti mill-identità tagħna. U l-Malti rridu inħadmuh. Mela allura naħseb irridu noħolqu kuxjenza li l-Malti jekk huwa l-qalbna għandna nħadmuh. U l-Malti huwa ta' min iħadmu, mela mhux tal-Maltin biss, imma tal-barranin ukoll jekk dawn qegħdin jużaw u qegħdin isibu ħutli biex jintegraw fis-soċjetà. Għandek pajjiżi fejn fin bħal Lussemburgu li għandhom struttura formali ta' ċertifikazzjoni standard u ta' eżamijiet u ta' talim ukoll tal-ling tal-Lussemburgis lil kull min qiegħed jidħol hemmhekk jaħdem u residenti hemmhekk. Allura qegħdin jaraw u jorbtuha wkoll maċ-ċittadinanza. Dik ukoll hija xi ħaġa tajba li ssir għax inti naturali mbagħad qiegħed tgħaddi l-lingwa lil min finalment qed jgħix hawnhekk u xejn. Allura jħossu iktar ta' ġewwa, importanti ħafna li jintegra ruħu fis-soċjetà tagħna u jħossu komdu da jista' jikkomunika kemm bl-Ingliż ħafna drabi ħajkun jafu u anke bil-Malti. U biex nieħu eżempju żgħir minn il-kampanja tgħajna ma' persuna li huwa Franċiż, Arnaud Bouvier, li l-mara tiegħu tgħallem it-Taljan hija Maltija, fil-verità jgħidu għawdex. U l-itfal tiegħu jkellimhom bil-Franċiż, jitkellimhom bil-Malti u dawn iż-żewġ tfal li għandhom telgħu jafu jitkellmu mingħajr problema ta' xejn iż-żewġ lingwi b'mod tajjeb. U r-riċerkaturi dan li qed issemmi Justin. Alright, kellek żmien meta konna naħsbu li meta tkellem l-tfal b'żewġ lingwi, idealment mhux mħaltin, imma separati, tħawadhom. It-tfal għal bidu iva jibdew ħawdu ftit, imma ma' żmien jidraw jażlu lingwa minn oħra u jitilgħu bilingwi jew trilingwi.